L-ekonomija Maltija bdiet is-sena b'ritmu qawwi ta' tkabbir u komplet tispikka fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Skont stimi tal-Eurostat, il-prodott domestiku gross ta' Malta kiber b'4.3% fl-ewwel kwart tal-2026. Dan meta mqabbel mal-istess kwart tas-sena li għaddiet. Din kienet waħda mill-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Meta mqabbel mal-aħħar kwart tas-sena li għaddiet, l-ekonomija Maltija kibret b'1.1%, rata li poġġiet lil Malta fit-tieni post fost il-pajjiżi membri Ewropej. Dan ifisser li Malta mhux biss komplet tikber fuq bażi annwali, iżda żammet ukoll momentum ekonomiku qawwi fil-bidu tas-sena. Iċ-ċifri juru li l-medja ta' tkabbir ekonomiku fiż-żona euro kienet ferm aktar moderata u għalhekk Malta baqgħet fost il-pajjiżi li qed imexxu tkabbir ekonomiku Ewropew. Dan it-tkabbir qed ikun sostnut minn diversi setturi, fosthom dak tas-servizzi finanzjarji, professjonali, diġitali u t-turiżmu li baqgħu jagħtu kontribut qawwi lill-ekonomija Maltija. Fl-istess waqt is-suq tax-xogħol baqa' wieħed b'saħħtu, l-aħħar statistika tal-Eurostat turi li r-rata tal-qatt f'Malta kienet ta' madwar 3.5% f'Marzu u 3.6% f'April, fost l-aktar baxxi fl-Unjoni Ewropea fejn il-medja kienet ta' 6%. Minkejja żieda żgħira fil-qatt meta mqabbel mas-sena li għaddiet, Malta baqgħet fost il-pajjiżi bl-inqas livelli ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol fl-Unjoni Ewropea. L-istess tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea jindika li tkabbir ekonomiku f'Malta mistenni jkompli matul din is-sena, filwaqt li l-impjiegi huma mistennija jkomplu jiżdiedu u r-rata tal-qatt tibqa' qrib il-livell ta' 3%. Il-Prim Ministru Robert Abela laqa dawn iċ-ċifri u f'post fuq il-midja soċjali qal li Malta reġgħet irreġistrat waħda mill-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u sostna li l-ekonomija Maltija qed tikber b'rata ferm ogħla mill-medja taż-żona euro u attribwixxa dan għal dak li sejjaħ politika progressiva tal-Gvern.